Edin fit-triq lejn Għawdex fej il-partit qed jorganizza matul għada s-sibt ukoll il-ħadd żjarat lill-familji Għawdexin ukoll attivitajiet fil-każini ta' Għawdex. Għawdex kellu ħafna vantaġġi, kellu ħafna benefiċċji mill-fatt li dħalna fl-Ewropa, imma tfadallu problemi ewlenin tiegħu. Aħna se mmorru biex nisimgħu l-idejat u ħsibijiet tal-Għawdexin u nġibuhom lura biex imbagħad naqduhom kollha flimkien biex nifhmu sew il-problemi u ħsibijiet tal-familji Għawdexin. Jiena b'mod partikolari sejjer ukoll Għawdex bil-qalb għax għandi antenati minn tliet kwarti mill-familja Għawdexin.